Bħal-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn anke l-Ministru tal-Ekonomija Edward Cicluna qed ifarfar mir-responsabbiltà dwar il-ftehim li ffirma il-Ministru Konrad Mizzi għal beħ ta' 3 sptarijiet pubbliċi, sptarijiet li għaddew mill-Vitals għal Stewart Healthcare għal euro wieħed biss. Mistoqsija l-aktar minn darba l-Ministru Edward Cicluna ħarab milli jwieġeb u ddikjara li mhux se jitkellem fuq dan il-każ. Kuntent kif saru l-affarijiet, qed tagħmel xi ħaġa. Se nikkummenta fuq dan speċjalment l-iktar li huwa fil-qortu wkoll bħalissa, ġifieri mhux se qed nikkummenta partikolari fuq dal-każ. Madankollu rikonoxxa li din il-konċessjoni bħal proġetti oħra, inkluż dak tat-tanker tal-gass f'Marsa Xlok, dejjem kienu kontroversjali. Il-poplu jekk ħares lura għal dawn il-concessions dejjem kienu kontroversjali. Il-Ministru tal-Finanzi ammetta li mhux kollox għaddej kif suppost filwaqt li jenfasizza l-bżonn li wieħed jara li minħal konċessjoni u xi wettaq dak li ntrabat bih. Jien naħseb il-Gvern, u nitkellem għalina l-Ministeru, żgur li mhux se ngħid li kollox għaddej perfett f'da sens. Jiġifieri il-concessions għalkemm ma jhumx qegħdin taħtina hemm bżonn illi ninvestu iktar u nagħtu iktar importanza. Għax ħafna kontroversja meta jingħata. Però meta mbagħad jingħata kaħat jinsih u jekk jiddeliverjaw jew le da servizz. Dan huwa bil-kontra, l-kontroversja bdiet qabel, wara u matul. Kull proġett li naf li u concessions dejjem kien kontroversjali, però nerġa' ngħid min nista' nidħol fil-mertu tal-finanzi m'għandekx opinjoni fuq di Ministra nagħti l-ebda opinjoni at this stage. Mistoqsi dwar jekk hux inkwetat dwar il-kwistjonijiet tal-isptarijiet pubbliċi, il-Ministru Cicluna wieġeb hekk. Ministru ma tinkwetax naqra l-affarijiet ma sarux sewwa. Nikweta kuljum jiena fuq kollox, ġifieri dan huwa Mistoqsi għal darba darbtejn jekk bħala Ministru kien xi bih xi ħaġa tal-poplu għal euro wieħed biss, Edward Cicluna ħarab billi sab rifuġju fil-mistoqsijiet tal-istazzjon tal-Partit Laburista. Thank you very much. Biex ma nitkellmux fuq dal-każ partikolari, Ministru, int kont tgħaddi xi kumpanija li hija tal-Gvern għal euro? Ma saqsejtx fil-fatt. Ministru Preżenti kont taf tal-1 euro. Kont tgħaddi xi ħaġa għal euro, Ministru? Dan il-training kemm huwa importanti. Irrid ikompli investi f'din l-istituzzjoni ħalet is-saħħa. Ministru, xi ħaġa tal-poplu tiegħu għal euro? X'inhu? Kemm qiegħed jintlaqa' tajjeb dan mill-ħaddizjonijiet oħrajn. Ministru, xi ħaġa tal-poplu tgħaddi għal euro? M'għandek saħħa ta' xejn bħala Ministru. Għalhekk ma kienx fadlilna l-oħra ħlif li nistennewh wara li spiċċat il-konferenza li kien qed jindirizza iżda baqa' jaħrab sakemm daħal fil-karozza. Ministru, peress li fuq ma xtaqt tweġibni, xi ħaġa tal-poplu bħal mod. Ma weġibtlix mistoqsija faċli. Iva jew le, xi ħaġa tal-poplu tbieħ għal euro? X'inhu? Iva jew le. Il-kontroversja tal-isptarijiet komplet tikber fl-aħħar jiem wara li Shift News irrappurtat ukoll kif Stewart ħallsu biss euro wieħed biss lill-VGH biex bekk ħadu f'idejhom il-konċessjonijiet fuq it-3 sptarijiet pubbliċi meta s-sidien ta' Vitals ingħataw il-miljuni minn wara dar il-poplu.